L-għada li l-poplu Malti fakkar l-14 l-anniversarju minn meta pajjiżna sieħeb fl-Unjoni Ewropea u l-benefiċċji li għadna ngawdu minnhom sal-lum grazzi għal din is-sħubija tħabbar investiment ta' miljuni ta' euro fondi Ewropej biex il-Palazz tal-President ikun restawrat u jingħata lura l-glorja li tixraqlu. Il-proġett tħabbar miċ-Chairman ta' Heritage Malta, Joseph Buttigieg, fil-preżenza ta' 3 membri tal-Kabinett. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet sar magħruf li l-proġett se jsir b'investiment ta' 10 miljun euro li 80% minnhom huma fondi miħsuba mill-Unjoni Ewropea u mistennidhom 4 snin biex jitlesta. Il-proġett li se jsir taħt ir-responsabilità ta' Heritage Malta u b'ħidmet membri mid-Dipartiment ta' Restawr se jinkludi xogħlijiet fl-istruttura tal-palazz li jridu jsiru mill-qiegħ. Bekk il-palazz jitreġġa lura għal kif oriġinarjament ħallewulna l-kavallieri ta' San Ġwan. Fil-waqt li kien spjegat li partijiet mill-proġett diġà bdew, ingħad li l-armerija ittieħdet lura fil-post oriġinali, is-sala li għal 20 ta' snin laqgħet fih dan għall-Parlament. Dwar dan kienet innutata pożittivament id-deċiżjoni meħuda minn Gvern Nazzjonalista li l-Parlament inħareġ mill-Palazz biex issa għandu binja dedikata totalment għalih. Madankollu għad fadal numru ta' uffiċċji li għadhom jużaw din il-binja fosthom l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-proġett ta' restawr mistenni wassal ukoll biex il-poplu u l-eluf ta' turisti li jżuru l-Palazz Presidenzjali igawdu minn aktar materjal eżebit fosthom muniti u oġġetti oħra uniċi ta' żmien il-kavallieri. Sa dan it-tant fil-konferenza tal-aħbarijiet sar magħruf li l-ħadd li ġej il-poplu se jkun jista' jgawdi minn Open Day biex jara xi xogħlijiet li diġà saru fil-palazz filwaqt li jieħu idea tal-ħidma li mistennija ssir f'dan il-proġett ta' restawr.